Eżis semmija ta' dan il-programm letterarju jiena Rachel Degwara u llum irġajna ltqajna għal programm ieħor taħt il-Qoxra imtella mill-Kunsill Nazzjonali tal-Ktieb. Dis-serje taġġornakom dwar dak kollu li jkun qed jiġri fix-xena tal-kotba f'Malta. Nitkellmu dwar kotba u awturi ġodda, inizjattivi li għandhom x'jaqsmu mad-dinja tal-pubblikazzjoni, attivitajiet u anki dwar temi li jistgħu jixprunaw diskussjonijiet usa f'ambjenti oħra. Illum għandi żewġ persuni li nistgħu nsejħulhom studjużi tal-Malti f'livelli differenti biex ngħidu hekk. Magħhom se nitkellmu dwar ir-ristampa tar-rumanz importanti ħafna ta' Ġużè Bonnici Ħelsien li kien ġie ppubblikat oriġinarjament fl-1939. L-edizzjoni ġdida ippubblikata minn SKS Publishers u annotata u b'daħliet kritiċi minn diversi akademiċi qed tintuża bħala test tal-istudju ta' kull min jieħu l-Malti fil-livell avvanzat wara s-sekondarja bħalissa f'Malta. Maria Simiana qiegħda magħna illum fil-programm u hija gradwata b'Maġisteru fil-Letteratura Maltija mill-Università ta' Malta. Kitbet wieħed mill-kummenti kritiċi fil-ktieb u Nathan Anthony Patch li għadu kif lesta l-kors tal-A-Levels u li riċentament rebaħ l-ewwel post fil-premju Juvenes Translators tal-Unjoni Ewropea. Se jkellmuna dwar l-esperjenza differenti tagħhom ma' dan ir-rumanz. Nilqawkom mi Maria u Nathan, kollox sew kif intom? Tajjeb, ħafna grazzi tal-istedina. Jina tajba wkoll u grazzi tal-istedina minn nagħti wkoll. Il-pjaċir tagħna. Marija, nistgħu ngħidu li r-ristampar ta' dar-rumanz u anke l-introduzzjoni fl-iskeda tal-istudju tal-Malti kienu parti minn tentattiv usa sabiex Ġużè Bonnici jingħata l-attenzjoni li jistħoqlu. Bħala awtur prolifiku minkejja li ta' żgħira ta' mewtu, naraħa stramba li ma' żminijiet kienu għodu ntesa'. Għaliex taħseb li ġara hekk? Jista' jkun li ġara hekk minħabba li l-ammont ta' kotba li kiteb kien xi ftit jew ammont żgħir minħabba li kif qed inti miet ta' eta żgħira ħafna. Però iżjed naħseb li dawn ix-xogħlijiet inkitbu fl-istess żmien li nkitbu kotba oħra bħal pereżempju Leli ta' ħażżajr u Taħt l-Saltniet u oħrajn li forsi speċi l-impatt li għamlu dawn il-kotba serqulu xi ftit jew mix-xena tiegħu biss probabbli. Jista' jkun ukoll li Bonnici peress li kien marbut ħafna mal-Partit Laburista, jista' jkun li ntesa xi ftit bħala kittieb ukoll. X'kienu raġunijiet għal ddeċidejt li tiffoka l-istudju tiegħek fuq Ġużè Bonnici, partikolarment dan ir-rumanz? Jiena fl-istudji tiegħi ffukajt fuq Ħelsien ta' Ġużè Bonnici u anki fuq Lejn ix-Xemx, ġifieri kelli żewġ rumanzi, però għażilt lil Ġużè Bonnici b'mod partikolari għaliex hu kien jikteb fi żmien iż-żewġ gwerer dinjija u jiena dik il-parti tal-istorja tinteressani ħafna. Però mbagħad speċi għażilt lilu b'mod speċifiku mhux kittieba oħra ma kienx hemm biss dak iż-żmien minħabba li bħal mett inti fil-bidu ma natalux wisq importanza. Allura ħassejt illi kien ħaqqu illi jsir ftit studji fuqu. Kull ma kien hemm teżi waħda oħra biss ġifieri qabel tiegħi. Imbagħad għażilt lil Ħelsien u kollox għandu 4 rumanzi u ktieb ieħor ta' ġabra ta' novelli. Però għażilt lil Ħelsien u Lejn ix-Xemx mhux iż-żewġ rumanzi l-oħra xi differenza bejniethom tinħass sew. Iż-żewġ rumanzi l-oħra tal-bidu kienu pjuttost prevedibbli isek li tkun taf se jiġri qabel ma taqra. Mentri Ħelsien u Lejn ix-Xemx huma l-kuntrarju tagħhom fil-fatt li kważi qas temmen li l-istess kittieb speċi. Ġużè Bonnici speċi narah li minkejja li kiteb dawk iż-żminijiet speċi trid tqis li ilu ħafna. Prova jisfida l-istereotipi huwa wkoll, pereżempju fil-bidunet ta' rumanz Ħelsien, mill-ewwel tiltaqa' pereżempju mas-seks iktar raħal. Is-soltu rwol bħal dan ikun marbut man-nisa, mentri hu jażel raġel bħala seks iktar raħal, ġifieri diġà hija xi ħaġa differenti. U mbagħad tista' tkompli ovvjament bil-protagonist Feliċ li wara li speċi jippreżentahulna bħala karattru dajjef, kulħadd jgħidu li mhux se jasal għal xejn għal imkien. Jasal biex iwettaq delitt. Wara li jkun ġibdilna s-simpatija tiegħu Feliċ għax nitħassruh minħabba li huwa dajjef bla saħħa, jagħmel xi ħaġa li
mhix moralment tajba, mhix tajba anzi u daqshekk. Allura speċi jerġa' jitfana qisu fuq dilemma qawwija, speċi wara li dak li jkun tkun tħassartu, issa isek tgħid ma milx tajjeb. U terġa' id-delitti li jkun wettaq ikun qatt ta' ġifa mill-bidu sal-aħħar, jiġifieri laqas tgħid ġustifikat b'xi mod sa ċertu punt. Għalhekk speċi rajtu bħala rumanz li ta' min jistudjah iżjed fil-punt. Enfasijiet differenti fil-letteratura Maltija ngħidu aħna ġieli smajna dwar letteratura romantika jew dik moderna. Iżda inti tikteb li tinteressak il-letteratura Maltija ta' bejn iż-żewġ gwerer dinjija li huwa terminu li għalli kemm xejn kurżità. Kif inhi differenti l-letteratura ta' dan iż-żmien minn oħrajn li ġew qabilha jew anke forsi li ġew warajha? Il-letteratura ta' qabel il-gwerra u anki ta' wara, ovvjament, kollox fih is-sabiħ tiegħu. Però naħseb li speċi jekk nikkonsidraw il-letteratura ta' qabel il-gwerra, jekk nieħdu pereżempju kittieba bħal Muska ta' Zoppardi, Anton Manuel Caruana, jekk tieħu l-kodba tagħhom, speċi ma jkunux jidħlu daqshekk fil-fond tal-psikoloġija tal-karattri tagħhom, dik hija xi ħaġa li nfittixa, xi ħaġa li toġobni. Mentri kif għadni kemm speċi Ġużè Bonnici jidħol sewwa fil-karattri tiegħu. Speċi nħoss li l-letteratura ta' bejn il-gwerer bdiet tiċċaqlaq sewwa f'dal-qasam, ma baqgħetx il-letteratura ta' qabel bdiet tinbidel. U isni minħabba fekk, jiġifieri bla dubju il-letteratura ta' wara u dik jiġifieri li hija moderna jekk pereżempju nikkonsidraw għall-argument li Emanuel Mifsud qed insemmi lilu x'mbagħad fuq u għamilta teżi ta' wara tal-baċċellerat. Ovvjament mbagħad ħalna ħafna iżjed fil-fond tal-karattri u kif qed ngħid jiena speċi għax jiena toġobni dik il-ħaġa tal-psikoloġija tal-karattri bekk infittex lilhom. Ġużè Bonnici ma kienx waħdu jikteb din it-tip ta' letteratura, fi żmienu kif semmejt inti li pjuttost daw ħadulu l-limelight, kien hemm kittieba bħal Ġużè l-Mercer, Ġużè Orlando, Juan Mamo u oħrajn li ħud minnhom kienu jimmilitaw fil-Partit Laburista u kitbu stejjer ta' protesta soċjali. Marija, kieku kellna niklassifikaw dar rumanz, nistgħu nsejħulu rumanz politiku u forsi jassemmija politiku m'iniex nifhem propagandist, intendi? Naħseb illi forsi nistgħu nikkonsidraw bħala politiku fis-sens illi bil-kitba tiegħu ġabna iżjed konxi minn xiex kienu għaddejjin in-nies ta' dak iż-żmien mod speċjali klassi l-baxxa, għax anki jiġbdilna ħafna simpatija lejn il-klassi l-baxxa ovvjament. Hekk iva, jurina anke l-mentalità ta' dak iż-żmien u l-bżonn tal-edukazzjoni biex dik il-mentalità tinbidel, jenfasizza ħafna fuqha f'dak il-każ. Però naħseb li mbagħad kieku kellna nagħtuh definizzjoni, speċi kieku kellna nitfgħu f'kategorija iżjed ixaqleb lejn rumanz romantiku, realist, psikoloġiku, forsi anki gotiku sa ċertu punt. Nathan, xtaqt issa nitkellem ftit miegħek bħala student li studjajt dar rumanz meta kont qed tagħmel A-levels tal-Malti. Għadna kif tkellimna ma' Marija dwar ir-relevanza tar-rumanz u għaliex huwa importanti. Iżda lilek bħala żagħżugħ kif laqtek, kif irrelatajt ma' dax-xogħol li issa ilu 80 sena li ħareġ? Meta ħarist lejn il-ktieba l-ewwel darba u ħarist lejn l-awtur, qed dan probabbilment mhux se jolqotni u ħajkun hemm ħafna affarijiet li forsi huma antikwati u hekk. U kont ukoll rajt il-romanzi ħażejr u dak rajtu ftit antika li volja huwa romanz sinifikanti wkoll. Però Ħelsien kien verament differenti għax ma pruvax jimmoralizza jew hekk, ma kien veru romanz huwa veru romanz tajb ħafna biex taqrah u romanz tieħu gost taqrah. Ovvjament għandu temi universali ħafna, jiġifieri tema tal-imħabba, mbagħad it-trianglu tal-imħabba biex titlu iktar fid-dettall lejn l-opportuniżmu, l-ambizzjoni u pereżempju temi oħrajn li jinteressawni bħal maskulinità li fil-romanzi der qawwija ħafna. Ġifieri kien romanzi li minnu titgħallem ma fl-istess ħin mhux il-punt li titgħallem minnu. Dak li qalet Marija kif jotta li ħassejtek tirrelata? Jiena rajt il-kumment kritiku tagħha xi 3 darbiet u preparajtu għal qabel l-eżami wkoll ġifieri
Diġà għandi bejn wieħed u ieħor idea tal-kitba tagħha u ħares li t-też tagħha u naħseb illi huma l-kummenti tiegħi wkoll għax Ġużè Bonnici bħalma qalet ma jistereotipizzax ħafna. Jippreżenta s-seks iktar raħal bħala raġel u mhux bħala mara u għandu karattri li ma tistax tqishom tajbin jew ħsiena, huma karattri ambivalenti ħafna. Ma tistax tqis il-Feliċ bħala tajjeb, ma tistax tqis il-Loreto bħala tajjeb, laqas il-Rosina, ħadd mu tajjeb u laqas ħadd ġifieri mu ħażin. Ġifieri Ġużè Bonnici jagħtihom vera profondità qawwija l-karattri tiegħu. Iż-żgħażagħ aħna ta' spiss naqalgħu li ma tinteressanix il-politika, d-batijiet soċjali jew dawk eżistenzjali, u anqas il-qari li jmiss ma' dawn it-temi. X'kien ir-rispons ta' studenti oħra fil-kors għal dan rumanz meta tqis li t-temi li jmissu magħhom ġeneralment tibda taħseb dwarhom wara li toħroġ miż-żożija ngħidu aħna tbatija l-mewt u t-toqol tal-avvenimenti li niktuna? Ejja ngħidu li minħabba l-kumplessità tiegħu forsi anke ż-żmien tiegħu ma kienx l-iktar biċċa xogħol favorita tal-istudenti fis-sillabu. Però fil-klassi għal diversi diskussjonijiet u anki kritika ngħidu kritika tajba minn żgħażagħ li joffru perspettiva differenti għal rumanz ta' epoka differenti. Ġifieri bħala żgħażagħ naħseb li nistgħu nirrelataw miegħu fit-temi li jinsejjaħilhom universali, verament huma universali bħall-imħabba u l-maskulinità u l-għejra u hekk. Imbagħad forsi nistgħu imbagħad hemm forsi dak dik id-differenza fejn jitlu semmi oħrajn soċjali pereżempju, fejn tidħol il-parrokjalità tar-raħal ta' ħal-Rażul li forsi m'għadix teżisti daqshekk. Marija, inti semmejt li ħafna mill-karattri ituna din id-dilemma li ma nistawx nikkategorizzawhom fit-tajjeb jew fil-ħażin. Nathan, forsi tixtieq iżid xi ħaġa, kemm taħseb li hu filosofu dan il-ktieb u bħala qarrej żagħżugħ, taħseb li jigwidak u jġelek forsi tikkontempla ftit dwar il-moralità tiegħek, x'inhu tajjeb u x'inhu ħażin bħala qarrej li forsi mhux biex tistudja għal livell avanzat meta wieħed jaqbad il-ktieb fidu l-ewwel darba. Naħseb li dan il-ktieb mhux essenzjalment filosofiku, ma u laqas moralistiku, però jdaħħal ovvjament dawn iż-żewġ aspetti tal-ħajja b'mod verament fejn u minn żewġ mar-rakkont. Ma semmejt qabel joffri ħafna riflessjonijiet dwar diversi temi li huma relevanti għal kulħadd u li jista' jgwidak fil-ħajja morali, imma fl-istess ħin il-linji morali huma verament inviżibbli kważi għax ħin minnhom pereżempju in-narratur ta' Ġużè Bonnici juri empatija ma' Feliċ minkejja li wettaqtil, ġifieri hemm din l-ambivalenza morali f'dan ir-rumanz. Rumanz bħal Ħelsien tħoss li jenek tapprezza tip ta' kidba li indirettament ħeġġek biex taħseb dwar l-inġustizzji, tbatijiet u eventwalment biex anka tkun involut b'mod politiku, ġifieri li tkun aġent tal-bidla? Naturalment, għax il-problemi li jitkellem fuqhom Ġużè Bonnici huma ma jitkellimx ħafna fuq il-faqar pereżempju. Okej, jidher il-faqar imma mod sottili u ifaħħar l-ħaddiema tal-raba u hekk. Minkejja li dawn il-problemi ishom mhux naqsu llum il-ġurnata, ma forsi m'għadix narawhom daqshekk dik il-ħaġa li mhumiex tanġibbli li huma moħbija ħanejdu hekk taħt ħafna propaganda ħanejdu hekk. Xorta għadhom jeżistu li u dan ir-rumanz verament ġani naħseb dwar kemm l-ignoranza hija l-akbar faqar. Ir-raħal ta' ħal-Rażul huwa fqir materjalment imma wkoll fqir intellettwalment.
Nimmaġinaw li qed jisimgħuna xi żagħżugħ jew żagħżugħa forsi daqshekk Natan bħalissa li huma interessati jidħlu fil-politika u ma jinteressahomx l-istupidaġni ta' blu versus aħmar. X'inhuma x'kotba mill-letteratura Maltija tissuġġerulhom li jaqraw, speċjalment kotba tal-istess vena ta' dar-rumanz? Forsi tibda inti ngħidin. Jiena nara illi Ġużè Bonnici verament għaxxar is-sistema bipartitika f'Malta. Għaxxar bil-partiġjanizmu f'kollox minn kelli kien fil-politika u allura jisu kien jisu ma sax jara minn barra, ma kien qed jara minn ġewwa. Xorta waħda jitkellem dwar il-politika b'mod veru, realistiku. Ma jiddiħax pereżempju jmaqdar tal-partit tiegħu stess li fil-rumanz u għal-partit tal-imdawlin, illi n-nies tiegħu jaqalaw l-lajja fuq deputat kandidati tal-partit liħor. U anki imaqdar naturalment din l-idea ta' partiġjanizmu li kollhom ma kontra. U jmaqdar ukoll l-injoranz tar-raħlin illi bażikament iżommu mal-uretu mhux għax jemnu f'ideoloġija tiegħu imma xu tar-raħal tagħhom. Imbagħad hemm romanzi politiċi forsi iktar, imma romanzi politiċi ngħidu aħna prova niftakar. Il-romanzi ta' Alex Bella Ġera, per eżempju, huma verament politiċi. Il-Manifest tal-Killer ta' Karl Schembri, romanz anarkiku li verament oġobni. Imbagħad Kera Zoppardi u Emanuel Mifsud jitkellmu ħafna dwar l-interdeath, fażi moħbija fil-letteratura tagħna li però hija importanti ħafna. Per eżempju, dram ta' Claire, l-interdeath taħt is-sodda. Illum ġara qegħdin nitkellmu aktar dwar il-politika minn qabel naħseb. Marija, ma nafx għandek xi titli għalina li tixtieq tissuġġerixxi? Biex ngħidlek li semma Nathan kollha kienu f'moħħi, nirħadhom li kollha. Però veru forsi mhumiex romanzi, imma xorta nissuġġerixxi li min jinteressah dak il-perjodu tal-istorja ta' pajjiżna ġifieri. Per eżempju, ħafna kotba storiċi ta' fuq is-7 Ġunju jgħallmuk ħafna fuq dak il-perjodu. Ġifieri jiena li bħala meta kont studenta l-istorja ma kontx nagħti każ, illum jiddispjaċini ħafna ovvjament li ma kontx nagħti każ. U meta kelli l-opportunità li nfittex trid fuq iż-żmien li saret ir-rewwixta tas-7 Ġunju, indunajt li hemm ħafna x'titgħallem. Għaliex li konna nagħmlu l-iskola lanqas jibda mal-verità kif kienu l-affarijiet dak iż-żmien. Ġifieri hemm ħafna kotba fosthom anke ta' Ġużè Bonnici, ġifieri hemm il-ktieb tal-Partit Laburista, insejt eżatt x'ismu bħalissa, jgħidlek sewwa ġifieri x'ġara u ma ġarax. U ovvjament dejjem kemm tista' ssib kotba li ma jkunux forsi lejn naħa waħda biss dejjem aħjar. Imma jgħinu ħafna u ma interessanti ħafna ġifieri għax jurik l-istorja anki ritratti ta' dak iż-żmien, ġifieri mhumiex is-soltu li tgħid monotonu ħanonos f'nofsu, mhumiex dak it-tip. Imbagħad hemm anki pereżempju Qabel telet ix-xemx ta' Ġużè Ketkuti fuq dak iż-żmien. Huwa rumanz sabiħ ħafna ukoll jagħti stampa oħra tal-politika ta' Malta ta' dak iż-żmien. Biex inkun żitt tal-menu romanzi wieħed. Insejt insemmi wkoll ir-romanz Kapitali ta' Wayne Flask u drammi ta' Franz Sebejer li huma politiċi ħafna. Nathan, kont se nsemmihom jiena ħadtu li minħalqi nixtieq inżid forsi fuq arena iktar kontemporanja, kont se nsemmi l-Wayne Flask. Lara Kalleja li għodar kemm rebħet il-premju tal-EUPL b'kissirtu kullimkien u wkoll in-novelli ta' Emanuel Mifsud l-aqwa żmien. Naħseb huma kritika tajba ħafna mod kontemporanju ta' x'qed jiġri bħalissa fekk imsejjaħ fil-virgoletti l-aqwa żmien. Adrian Grima jinnota li l-lingwa ta' rumanzi waħda safja, jew fi kliem aħjar Bonnici juża Malti qadim. Għalik Nathan li titkellem il-Malti kif nitkellmuh fis-seklu 21, iltqajt ma' sfidi f'dan ir-rigward u jekk iva, kif indirizzajthom fil-preparamenti tiegħek għall-eżami?
Naturalment kien hemm sfidi, però kelli sfond ta' kitbiet oħrajn. Pereżempju kienna novelli ovvjament ta' bejn ħaltejn li kien hemm minnhom li kienu Malti antik bħal Firda minn kelb ta' Ġużè Mercer, u kont rajt ukoll in-novella ir-rumanz ta' Ħażejr tal-istess awtur, u qabel rajt Ħelsien rajt ir-rumanz lejn ix-xemx li għaġobna ħafna wkoll tal-istess Ġużè Bonnici. Ġifieri għalija forsi ma kienx daqshekk tqila, però Ħelsien kien qari pjuttost diffiċli. Imbagħad ovvjament kien hemm l-għajnuna fl-aħħar fil-qiegħ ta' kull paġna li verament kienet tajba għalija x'tispjegalek l-affarijiet li forsi m'għadhomx jeżistu jew m'għadniex jitkellmu dwarhom, xi kliem antik li m'għadux jintuża. U allura kienet pjuttost ħanejdu hekk minkejja kien qari diffiċli kien mħaffef b'dan il-mod. Marija, għall-aħħar mistoqsija nerġa' ndur għalik għax nixtieq nitkellem dwar it-tema tal-eluq tar-rumanz li inti tikteb dwarha. Biex jifhimna min qed jismana, x'jiġifieri meta tgħid l-eluq tar-rumanz? Min beħsibu jaqra dar rumanz x'jista' jistenna f'dan ir-rigward? Mela, l-ewwel nett iridu nagħmlu distinzjoni bejn tmiem u eluq. It-tmiem huwa meta jispiċċa ir-rumanz jew novella li tkun qed taqra, ġifieri għalaqt l-aħħar paġna spiċċa tmiem. L-eluq mbagħad huwa differenti, l-eluq mhux dejjem jintlaħaq l-ewwel nies. L-eluq speċi dak li bl-Ingliż nistgħu ngħidulu closure sewwa, ġifieri huwa kemm ir-rumanz jew novella speċi tħallik bla mistoqsijiet, bla kursità, bla dubji. Issa fil-rigward ta' Ħelsien, ir-rumanz Ħelsien, l-eluq ta' dan ir-rumanz speċi huwa pjuttost miftuħ fil-verità, speċi ma jgħidilniex għall-argument feliċ ġara minnu fl-aħħar mill-aħħar speċi nafu li nħeles imma mbagħad x'għamel. Paċikku, Rosina, x'għamlu, weħlu minn floku, nħelsu x'ġara. Ġifieri iħallina bid-dubji xorta waħda. U huwa tip ta' eluq li mhuwiex mistenni wkoll, jiġifieri iktar u iktar qabbadlek il-kursità x'inti minn għalik li sejjer x'imkien imma mbagħad fl-aħħar ftit jieħdok x'imkien ieħor f'daqqa u ishom il-mistoqsijiet iżjed tibqa' taħseb fuqhom. Allura speċi nistgħu ngħidu li l-eluq ta' Ħelsien mhuwiex sħiħ, mhuwiex speċi komplut, iħallilek il-mistoqsijiet u d-dubji tiegħek. U kif tispiċċaħ, ġifieri mhux il-każ li se talaq il-ktieb u twarbuti qafhem għax ħajkollok tibqa' taħseb fuq il-speċi fuq x'ġara minnhom il-karattri fl-aħħar mill-aħħar. Grazzi ħafna dak kien kollox min-naħa tiegħi għall-programm letterarju ta' din il-ġimgħa. Nisperaw li ħadtu gost tisimgħuni nitkellem ma' Maria Simiana u ngħid Antini Paġ dwar ir-rumanz ta' Ġużè Bonnici Ħelsien. U nispera li lilkom is-semmija għalnilkom il-kurzità biex taqraw dan il-ktieb importanti ta' letteratura Maltija. Min hawn anki nawgura lill-istudenti kollha li se jkunu qed jistudjaw dan ir-rumanz. Grazzi ħafna Nathan u Marija u l-semmija nsellmulkom niltaqgħu magħkom bħalhom ġimgħa. Grazzi. Tajt mux l-isper